M'għandix provi li sar ħlas minn Jorgen Fenek lil Partit Nazzjonalista biex ma nitlax. Iddikjara dan taħt ġurament fil-qorti l-MP David Casa illi stqar li m'għandux provi ta' ħlasijiet li allegatament saru mill-imprenditur Jorgen Fenek biex huma jerġax jitla fil-Parlament Ewropew fl-elezzjoni tal-2019 għalkemm xorta jemmen li dan il-ħlas sar. L-istqarrija ta' David Casa waslet meta kien qiegħed jixhed fl-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Casa qal ukoll li kemm ilu jiġġieled kontra l-korruzzjoni ħlief teddid ma faċċjax, teddid minn ħafna fosthom l-avukati ta' Keith Schembri, Manuel Mallia u l-FIU. L-MP tal-Partit Nazzjonalista saħaq li sar jibża jimxi waħdu fi triq l-aktar f'Malta u qal li l-akbar biża' tiegħu li jgħaddi minn dak li għaddiet minnu l-ġurnalista assassinata. Casa tenna li kemm ilu jafas fuq dawn is-suġġetti ta' korruzzjoni enormi it-teddid kontri ħżdiet. Minkejja kollox, Casa qal li sal-ġurnata tal-lum Konrad Mizzi, Keith Schembri u Joseph Muscat għadhom jiġru barra. Kull min kien involut fil-kuruturi tal-poter għadu kollox business as usual. Meta tkompli din l-inkjesta mistenni jixed il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna.